Ġeneralment l-iktar karti li naħdu for granted huma l-iktar karti li huma importanti fil-ħajja tagħna u qatt ma nieqfu naħsbu fix-xogħol ta' inġinerija li fihom. Fil-fatt illum ħanaraw waħda mill-iktar vetturi avvanzati li għandna fit-toroq ta' Malta li tagħmel parti mill-flotta ta' St. John's Rescue Corp. Din hija Dennis Sabre Fire Engine. Id-didda Dennis ila topera mill-1895 u hija magħrufa l-iktar għal specialist vehicles li jinkludu airport vehicles, ambulanzi, trakkijiet taż-żibel kif ukoll fire engines. Dan huwa l-ikbar specialized vehicle tal-korp ta' St. John's u meta jkollok it-tank mimli, l-apparat kollu u t-tim sieħ ta' St. John's ġo fih jiżen iktar minn 15-il tunnellata. Fil-fatt taħt il-kabina nsibu Magna 6-cylinder 8.3 liter diesel automatic li tħaddem il-maġġor parti tal-apparat li għandha fuqha. Ġewwa l-kabina nsibu xebba buttuni li jagħtu lid-driver kontroll fuq il-features kollha li għandu dan it-track. Naħseb aħjar nħallu f'idej l-esperti. U issa għandna l-karbjek mill-korp ta' St. John's li ħajspjegana naqax fih dan it-track. Mela, naqra storja fuq din il-vettura ġi donated mill-Merseyside Fire Rescue Service wara 15-il sena fis-servizz magħhom. Equipment li hemm fiha hoses, ġgiget li nużaw, il-pompi, għodda u il-cutting equipment kollu ġi donated mill-Rescue Service ta' Liverpool. Tajjeb. Turjena waħda l-equipment li għandkom? Ija, mela le. Mela, fuq inżommu ċilindri spare tal-ossiġenu biex jekk jispiċċana li għandna fil-kabina nistgħu nbidlu u nibqgħu naħdmu. Kanna diversi għodda li nistgħu nużaw biex inkissru, biex inqattaw u biex nidħlu pereżempju fid-djarju fil-karozzi. Għandna mannari, pali, sledgehammers, għandna l-Helgen bar li hija l-favorita tagħna li nistgħu nużaw biex niftħu kwalunkwe oġġett bieb jew karozza. U għanna kaċċa tal-odda għal kwalunkwe biċċa xogħol bażiku li rridu nagħmlu kemm fit-track kif ukoll fuq inċident li jkun. Hawnhekk għandna l-hose reel li nużaw fuq inċidenti żgħar jew fuq inċidenti ta' karozza li tkun qed tieħu n-nar, u hawnhekk għandna l-hoses il-kbar li nużaw fuq inċidenti kbar bħal fabriki, kmamar tan-nar u inċidenti hekk. Mela hawnhekk għandna thermal imaging camera li nużaw biex infittxu jew nar jew in-nies fid-duħħan, għax fid-duħħan ovvjament ma tistax tara x'hemm quddiemek u bis-saħħa ta' din il-kamera nistgħu naraw is-sħana fejn hi. Hawnhekk għandna l-pompa tal-ilma fejn għatu l-ilma fuq inċidenti jew lej vetturi oħrajn li jkunu qed jitfu nar fuq inċident. Ġewwa fin-nofs għandna tank tal-ilma li jesa 1800 litru u dil-pompa kapaċi tagħti 3600 litru fil-minuta, jiġifieri gas mal-pjanċa, it-tank tal-ilma kapaċi nbatlu f'30 sekonda. Hawnhekk għandna diversi għodda li jaħdmu bid-dawl, għandna chasers, jiggers, id-dwal stess, u mbagħad għandna l-generator li jagħti d-dawl u s-supply lej dawl l-odda biex nkunu nistgħu naħdmu fuq inċident il-bogħod mill-vettura. Hawnhekk għandna dawk li ngħidulhom il-Jaws of Life li huma l-odda li nużaw fuq inċident tat-traffiku meta tkun ħabtet karozza u dak li jkun ma jistax joħroġ mill-karozza u għandu bżonn lajnuna tagħna sabiex joħroġ. Jew inkella sabiex tim mediku minn Mater Dei jkun jista' jtieħ l-assistenza. L-odda ta' hawnhekk kollha jaħdmu bis-saħħa tal-hydraulic pump li għandna m'isfel. Da ngħidulu il-cutter, nużaw biex jaqta. Da ta' hawnhekk ngħidulu l-spreader, nużaw biex jiftaħ, indaħlulu l-ponot tiegħu u jkun jista' jiftaħ jaħdem l-oppost prattikament ta' mqas, jew kella jista' jafas sabiex inkun nistgħu naqtaw bl-imqas. Di ta' hawnhekk hija l-pompa li nużaw għal pedal cutters biex jekk ix-xufier ikun weġġa' u ma jistax joħroġ sajħ minħabba l-pedali, nużaw daw il-pedal cutters ta' hawnhekk sabiex naqtaw il-ħadid tal-pedali. Fuq wara joqogħdu tlieta min-nies u hawnhekk insibu ċilindri tal-ossiġenu tagħhom, helmets ikollhom l-ingwanti, l-ġgiget u għodda personali li jistgħu jużaw fuq inċident.
l-aħħar ħaġa, pjaċir, ħatħodna dawra. Ija, mela, le. Ħansu ijed. Le. Din il-vettura għandha transmission automatic sabiex tgħin li x-xufier jikkonċentra żjed fit-triq. U minflok il-pedala tal-klaċċ hemm il-pedala tas-sirena biex hekk ix-xufier żgur laqgħet m'għandu għalfejn jaqla' jnejh minn fuq it-triq. Man-naħa tal-fizzjal, in-naħa tal-passiġġier fuq quddiem, hemm pedal oħra tas-sirena biex jekk il-fizzjal uħoss illi x-xufier xel is-sirena għal xejn jista' jitfijilu. Fil-vettura ma jeżistux ismijiet jew ranks, naħdmu bis-sistema tan-numri. Jekk hemm ħames postijiet fil-vettura, dak ifisser li hemm ħames numri: il-1, it-2, 3, 4 u l-5. Il-number 1 ikun il-fizzjal li jpoġġi fis-sit tal-passiġġier fuq quddiem, it-2 huwa x-xufier u l-pumpman. It-3 u l-4 huma tnejn huma l-iktar firefighters ta' esperjenza li jgħodu fuq wara. U jgħodu wieħed ma' kull biba. Il-5 ukun l-iktar wieħed junior u nqas wieħed esperjenza fil-vettura dak jgħod fin-nofs. Nagħmlu hekk għaliex fuq inċident l-ewwel huma se jinżlu ma' tnejn tal-ġemp. It-3 u l-4. Naħseb waħda mill-iktar affarijiet li mbagħad tapprezza minnkom li dak kollu huwa volontarjat ma tkunx paga, anzi. Ħafna mill-apparat tinvestu intom fih biex kemm jista' jkun tistgħu tagħtu daqqa tit għal dawk l-erba' bogħloħ li jiskru jaħtu tkunu f'events fej flok qattawhom għall-familja tkunu qegħdin hemmhekk tagħmlu mhux xogħol. X-xogħol titħallas tiegħu ma naħseb hija xi ħaġa jibsa ma xi ħaġa li tapprezza. Eżatt. Iktar minn hekk li nista' nżid mad-diskors li għadek. Kifet li l-membri ġodda jindem najdilhom li bħala xogħol jew tħobbu jew ma tħobbux għax il-kundizzjonijiet huma koroħ, is-sigħat huma twal u l-paga hija ineżistenti, jiġifieri jew tħobbu x-xogħol jew ma tħobbux. Għalkemm l-iskop tagħna llum kien li naraw id-Dennis Sabre. Tlaqna minna b'apprezzament u rispetti kbar lejn il-volontarji kollha tas-St. John Rescue Corps u x-xogħol siegħu li jagħmlu. Tistgħu tgħinuhom billi titħlu fuq il-website tagħhom sjrcmalta.org.